L-anzjani se jibbenefikaw mingħajr ħlas għas-servizz tal-home help. Fil-fatt il-gvern se jkun qed iħallas 5.50 ċentiżmu għal kull sija u l-anzjani mhux se jqbu jħallsu l-kontribuzzjoni ta' 2.33 ċentiżmu li kienu jħallsu fil-ġimgħa. Intant il-proċess ta' assessjar għas-servizz tal-home help naqas berba' xhur minn 6 xhur għal xahrejn. Ta' kull sena għal dan is-servizz jitlu 1700 applikazzjoni. Is-servizz tal-home help jgħin lill-anzjani jagħmlu x-xogħol ta' kuljum fosthom xiri tindifu tisir tal-ikel. Wieħed minn dawn l-anzjani li qed jibbenefika minn dan is-servizz huwa Ġorċini li għandu 71 sena u ilu 3 snin jibbenefika minn dan is-servizz. L-għajnuna dejjem għajnuna kieku ma jkunx hawn is-servizz. Kieku aħna rridu noqogħdu mbagħtu u nagħmlu aħna. Permezz ta' bidliet li saru fis-servizz tal-home help persuni li għandhom iktar minn 60 sena jew għandhom inqas minn 60 sena imma għandhom il-karta l-blu jistgħu jibbenefikaw minn dan is-servizz. Wara li jsir assessjar l-anzjani se jkunu jistgħu jagħżlu l-helper li jridu huma. Mela, illum farajna riforma fejn l-anzjani jistgħu jagħżlu l-helper tagħhom. Jiġifieri wieħed ikun jista' iqabbad lil xi ħadd u biex jista' jgħinu fl-affarijiet li jkollu bżonn jagħmel, xiri, tindif tad-dar, eċetera, eċetera. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon tkellem dwar l-importanza li l-anzjani jibqgħu jingħataw l-għajnuna biex jibqgħu jgħixu fil-komunità. Huwa servizz li tnaqsitlu ħafna mill-burokrazija dak li huwa home help, huwa servizz li beda jingħata b'mod awtomatiku l dawk li għandhom iktar minn 80 sena sa tgħid il-ġimgħa, huwa servizz qed nagħmluh iktar versatili u qed inħallu wkoll iktar ħafna iktar spazju għall-għażla tal-anzjani nnifsu. Meta qed irħares li bħala ħolqa f'katina sħiħa ta' miżuri oħra li għamilna f'dar aħħar snin, allura verament qed nuru li nemmnu li l-anzjani tagħna hu postuhom fil-komunità. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Silvio Parnis qal il-Gvern se jkompli jaħdem sabiex itejjeb ħajja l-anzjani tagħna. Huwa semma kif tkellem mal-Prim Ministru sabiex iġu mħarsa wkoll id-drittijiet tal-ħaddiema kollha li wettqu xogħol b'dedikazzjoni li ma bħalu mal-anzjani tagħna. Għaluli li jisma ħaddiema tal-kontrattur li jaħdmu San Vincenz illi il-ħaddiema tal-gvern għandhom il-telewerk u l-ħaddiema tal-kontrattur m'għandhomx telewerk. Il-ħaddiema tal-gvern jieħdu l-ikel imma l-ħaddiema tal-kontrattur ma jieħdux l-ikel bħalma jieħdu il-ħaddiema tal-gvern. Naħseb illi f'dan il-pajjiż tagħna rrid ikun hemm verament dinjità. Fix-xogħol li nkunu qegħdin nagħmlu jiena naf illi fil-qasam tal-anzjani min jaħdem il-qasam tal-anzjani mhux easy. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.